Għal kull euro li qegħdin ninvestu bħala pajjiż qegħdin innisġu inqas. Dan intqal Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli f'kummenti lil One News b'reazzjoni għall-aħħar statistika tal-Eurostat fejn pajjiżna irreġistra l-aħjar riżultati mill-istati membri kollha fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel kwart din is-sena fil-ġlieda kontra it-tniġġis fl-arja. Il-Ministru Dalli sostniet li din is-sena il-Gvern Malti investa 330 miljun euro f'inizjattivi u miżuri lejnu fil-politika tiegħu favur il-qalb ambjentali. Qalet li dawn ir-riżultati huma aktar sinifikanti meħud kont li pajjiżna fl-istess ħin qed jirreġistra wkoll suċċess bla preċedent fit-tkabbir ekonomiku tiegħu. U allura qegħdin nuru kif dawn iż-żewġ affarijiet jistgħu jkunu separati minn xulxin. Huwa importanti għaliex ħafna drabi isa meħuda for granted li jekk inti tkabbar l-ekonomija se tniġġes aktar. U hawnhekk qegħdin nuru kif irnexxielna nkabbru l-ekonomija u rnexxielna innitsu inqas. F'termini reali jfisser li għal kull euro li qegħdin ninvestu bħala pajjiż qegħdin innitsu anqas. Il-Ministru Dalli innutat li l-aħħar ċifri qed juru kif it-tniġġis qed jonqos waqt li l-ġid qed jikber iżjed. Meta tħares lejn it-trends li għandu pajjiżna qegħdin naraw li qegħdin nirreġistraw tnaqqis sostanzjali fejn jidħlu l-emissjonijiet. Tajjeb insemmi li pereżempju pajjiżna huwa wieħed mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li lanqas inġess per capita, ġifieri għal kull persuna li għandna f'dan il-pajjiż. U din hija trend pożittiva u hija trend li rridu nkomplu nsostnu. Semmit li l-Gvern Malti qed jaħdem biex sal-2050 l-ekonomija tkun neutrali mill-karbonju. B'dan ifisser li l-ekonomija lokali ma tniġġis. Il-viżjoni tagħna u l-inizjattivi li qed inħarsu lejhom huma inizjattivi ambizzjużi, huma inizjattivi kbar li se jkomplu jmexxuna f'din id-direzzjoni. Ġifieri aħna ser nibqgħu ninvestu fi proġetti li huma tar-rinovabbli li huma fuq skala kbira bħal huma l-offshore wind project, se nibqgħu ninvestu fil-familji tagħna biex naraw li mmorru għall-enerġija aktar rinovabbli anki permezz tal-familji, permezz tal-businesses, permezz tal-entitajiet differenti f'pajjiżna li mmorru għal fuel li huwa aktar sostenibbli u għandna ħafna u ħafna aktar inizjattivi li qegħdin inwettqu qegħdin nimplementaw oħrajn li qegħdin nħarsu lejhom għall-futur.